Darba minnhom meta ma stajx nagħlaq għajmajn. Ftakart b'xi ħaġa li kienet qalt li ommi. U x'kienet qaltlek? Smajx beħsibhom jagħmlu dawk? Min? Ġamri, Vestru l-oħrajn. Imma għandi imperu. U rrid narah jikber u jespandi. Fl-interess tagħna lkoll li l-proġetti li għandna narawhom jimxu l-qudiem. Imma jasal żmien hux fil-botron meta tibda terfa' ċerta responsabilità. Naċċertak li nkun kapaċi nerfaqha. Ftakart fil-bieraħ, meta konna nilagħbu Mawlid Bennart. Tiftakar xoħt. Il-bieraħ qatt ma kien. Kien hi. Ġara li modi ma jħassru ħadd. Mort għandu int? Le, ċempilli hu. Nisu ma ħadux gost bija meta mort inżuru l-isptara. Żgur għandhom raġun. Jien naf Bennart. X'taf? Dak li taf int.